Signori, għawek il-preparamenti kollha l-esti għal-diklija il-tini tiġrija tal-program. ċis Summer Championship din id-darba ser immorru fil-grupp bronze B għawek biex bekk u koll nibdew nal-u din il-klassi li minna għanna tiġrija oħra matul dan il-program il-klassi Bronze grupp B għavek għanna bil-numru wieħed l-Orodok 2 flash du bil-numru 3 ta' Diliger Jantil erba umba tinsibu l zimel Friend bil-numru 7 Eros Dek Levins 8 Midnight Passion bil-numru 9 Gabin Desi 10 Dardanus bil-numru 11 għanna l-Galis du patural għal-darbohra 2640 metru alle down il partecipanti guarda l'igreo il-leg numru 2 fuq distanza tal-2140 metru u l-ewwel leg fuq distanza ta' mil, hawnhekk għandhom l-aħħar ċans biex jakkwistaw punti u jkunu parti minn din il-finali bidu tajjeb hemmhekk għal uħud mill-parteċipanti ftit ta' diffikultà kellu li l-kupra minn mill-ewwel. peru hemmhekk taħt l-attenzjoni ta' Alfred Attart fuq qudiem qed imur l-aktar veloċi hemmhekk din naraw il-bidu li kellu tajjeb hemmhekk Orodok mal-naħa defendi l-vantaġġ minn dak li huwa il-numru 3 ta' diriġer ġantili li jaktar li il-barra minnu għandu umbat lil-friend il-lum għafdat fidejn. Rodni għat tikun infatti għawek friend li għati prova jinaxilu għanzi jimur fil-kman ta' dinitġi ukoll. kol jakwista il-tul vantaċ li għati isserħan il mohli Rodni għat li jissa jista jala malnaħa. Tarrej il-bixbek, fedin taraw u għafrend għawek il-ħa il-kman tista taħt l-attak ta' eros de klevins li qed imur mal naħata ma ta' barra tiegħu hekk prova javvanza ma' dawn ta' qudiem friend Mac minn Eros de klevins rodni gati del se postu lil Charles Camille li ma' ta' barra issa jirnexxilu. Imur fil lid ta' din il-tiġrija biex bekk u Eros de Clevens dejjem de min dak li huwa Mac Friend, un bat man barra qed javvanza midnight Passion erik Bedzina in abat emmek tnejn fuq barra fil-mikxuf wara il-mossa il jagħmel Charles Camilleri għallu dawn fil-raba pozizjoni li l-Miguel de Battista per mesta diliġer ġantil li waraħ għandu li l-Orodok u aktar il-barra minnom un-bat Galis du Paturali jibqa tlet parteċipanti li huma Dardanus Flash du u Gabin Desi li inaqat mal grupp tal-parteċipanti u d emmek wara diffikulta li kellu fil-bidu din dini tijrija ekk issa fadal madwar 1300 u għatmim nofs id-distanza bej għuħed u jħor ta' dawn il-parteċipanti tal-klassi bronz bevdan il Lager Summer Championship l-infakrukom il-finali ta' tijaw ser jinġrew fi 30 tal-ulju illi ġeja wekka ta' -nna li yisa, yisa, Bezina, na' d fuq u ddim l-Heros de Clevins illi jissa jinsa' forsi xiftit aktar taħt pressjoni minn Midnight Passion għal-kem sissa mu ti' prova jgħamil avvanzi partikolari Erik Bedzina jgħak kumpanja emmek ma' l-naħata barra tal-leader Eros de Clevins li jinsa' kifedna fil lid zimmel li jadu ġeju koll minn pjazzament fit-tini post emmek fl-ħardera tijaw warax jisib bdejjem l-friend li minnaħatijaw ġej minn rebħa fl-ħar tiġrija mbat barra dawn għanna u koll il galizdu patural emmek fl-imkien ma dawk li juma propju orodok segwu u koll mbat zwimel oħrajn fostom emmek għatanna dejjem l-dirġer ġantil mannaħat ar-rejl l insegwu u koll mal naħat barra dawn il-dardanus gabin assim que for call dak li huwa flash du kondrozni tiġrija diħla fl 500 metru taħħa sissa ma bdew lebda attakki partikolari fuq u dim dejjem Heros Dek Levins, Heros Dek Levins li għatandu il-vantaċ ta' nof stul mill-istess Midnight Passion, friend du ma sap lebda spazju sa' din il-fazi tal-tiġrija tibda l-attak għaliz du patura l-issa tlita fuq il ta' barra, pero għadu kollox malu għal-parteċipanti ti' prova ukoll koll. Oro diliġerġentin skużawni wara dawn biex issa finali Eros Dek Levinse ti kollu jiddefendi ruħu għal kem Galizdu Patural ma naħa ta' barra kienet ferm nettament aktar veloċi l-istess Orodoku kol nizel b'saħtu fl-ħar ftit metri tkun pero għek Galizdu Patural li toħra xebbiħa Galizdu Patural minn Orodok ċans kamilir ħareċ aktar kmini minn l l'Oħra l minn wara il-leaders tal-tiġrija biex finalment kun galis du l li toħroċe minn Orodok emmek segwiti dawn minn l-istess friend mal-naħa tal-rejsa pl spazju bis laħar metru u Eros Dek Levin sirne xilu izzom il-raba pozizjoni wara li fil-lead quasi itri kolla. Għawek il-rebħak li sajtu taraw mela għal Charles kamilleri, għal Charles De Giorgio, skużawni, permesta mesta Galizdu patural mal-naħata barata tal korsa minn Orodok